Waqt seduta fil-Parlament, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri tenna kif dawn l-aħħar 10 snin twettqu kullana ta' riformi fih dan 5,000 membru ta' korpi dixxiplinarji f'pajjiżna. Fid-diskors tiegħu il-Ministru spjega fl-aħħar sena u nofs saru 3 ftehimijiet kollettivi mal-ħaddiema tal-korpi dixxiplinarji b'total ta' 15 miljun euro għal drittijiet u kundizzjonijiet ġodda għal ħaddiema. Semma fost oħrajn kif id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ma jenarawx minn 10 snin ilu. Fil-fatt fl-2012 il-budget tal-investiment kapitali fil-protezzjoni ċivili kien ta' 450,000 euro u llum il-budget huwa ta' 8 miljun u nofs euro. Il-Ministru Camilleri spjega kif 10 snin ilu il-ħwejjeġ li kienu jingħataw lill-ħaddiema kienu jkunu diġà użati minn nies ta' qabilhom. Il-Ministru għall-Intern semma kif il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kienu talbu lill-Gvern Nazzjonalista kundizzjonijiet aħjar, iżda it-tweġiba kienet le. U verament irid ikollok wiċċek u x'imkien ieħor l-istess biex tibqa' jew kien tħares f'għajnej daw il-ħaddiema u llum tagħmilhom wedi ġodda meta tmejjilt bihom b'dan il-mod. Il-Ministru spjega kif il-ħaddiema tal-korpi dixxiplinari kellhom jidħlu l-qorti biex jitħallsu ta' dak li ħadmu għalih fosthom l-overtime. Spjega kif Gvern Laburista għandu l-kredibilità biex ikompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol għas-soldati, il-pulizija u l-membri tal-protezzjoni ċivili fost oħrajn. U meta jiġi l-mument ser nersqu l-qudiem u nagħmlu l-proposti tagħna bħalma minnhom fil-passat, però tafu ħaġa importanti ħafna fuqna. Illi meta naħna nagħmlu dawk il-proposti nimplementaw. Differenza minn ħadd ieħor. Aħna ma nibgħatukomx taħdmu bla ma nħallsukom, aħna ma nibgħatukomx tiftħu l-kawżi biex tieħdu dak li huwa dritt tagħkom. Għaliex qalbna tħabbat ma' kull ħaddiem f'pajjiżna u qalbna tħabbat mal-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati kollha.